Inkjesta ministerjali li jarblet il-mewt ta' Stephen Mangione nhar is-27 ta' Awwissu 2024 fl-Isptar Mater Dei ikkonkludiet li ħadd ma kien responsabbli għal mewtu. L-inkjesta ppubblikata 3 wara nofsinhar qalet li minħabba l-kumplessità u d-dissezzjoni tal-aorta estensiva xejn ma seta' jsir biex tiġi evitata il-mewt tas Sur Mangione. Il-bord tal-inkjesta mmexxija mill-imħallef emeritu Dr. Joseph D. Camilleri innota li l-kondizzjoni kienet ilha tiżviluppa minn kmieni fil-ġurnata meta Sur Mangione beda jħosslu ġieħ u mbagħad estendiet lejn il-lerq tal-aorta sal-ħin li mar fiċ-ċentru tas-saħħa għal ħabta tas-7 ta' filgħaxija. Il-bord tal-inkjesta qal li fil-kuntest tal-mediċina moderna l-ebda faċilità jew għarfien neċessarju ma jeżisti sabiex isir intervent fuq din il-kondizzjoni. Il-bord qal li biss fortuna jinnota li Mangione ma kienx jieħu ħsieb saħħtu għaliex kien ipejjeb u ma segwix it-trattament li kien ġimgħoti. Qal li dan seta' wassal biex il-kondizzjoni tiegħu ġiet aggravata. Dwar il-ħin tas-stennija l-inkjesta qalet li dan huwa ta' detriment għal kull pazjent, speċjalment dawk bil-kundizzjoni ta' Mangione. Madankollu qalet li f'dan il-każ l-istennija ma kellha l-ebda effett għaliex l-aortic dissection probabbilment seħħet fl-4 ta' filgħodu. Qalet iżda li tħoss li s-servizz jeħtieġ jitjieb u għalhekk għamlet qatt ta' rakkomandazzjonijiet. Fis-stqarrija l-Ministeru għas-Saħħa qal li dan ir-rapport jaqbel u jsaħħaħ il-konklużjonijiet tal-inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Dr. Joseph Mifsud u pubblikata fid-9 ta' Settembru. Żied jgħid li dawn iż-żewġ inkjesti indipendenti xejnu kull tip ta' allegazzjonijiet ta' negliġenza. Il-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva qal li qed jibda jilqa' dawn is-suġġerimenti li jixprunaw is-sensiela ta' riformi li qegħdin f'fażi ta' implementazzjoni.